It-tieni miżura li ddaħlet li għandha impatt fuq il-mara, però mhux il-mara biss, però għandha impatt fuq il-mara sew u ngħid għalfejn, hija sistema ta' credits, nerġa' nirrepeti, credits huma sitwazzjonijiet li inti titgħaddi minnhom li l-gvern jirrikonoxxi li huma sitwazzjonijiet importanti kemm għas-soċjetà u kemm għall-ekonomija u għaldaqstant trid toħroġ mid-dinja tax-xogħol, però għax huma importanti l-gvern jtik credits biex takkumula jisek qed tħallas, jisek qed taħdem u qed tħallas il-kontribuzzjoni. Ġifieri il-fatt li ħriġ mid-dinja tax-xogħol ma jaħdimx kontrik. U waħda mill-affarijiet li ddaħlet fir-riforma tal-2015 kienet credits għall-iżvilupp uman. Malta, il-resource uniku li għandha hija aħna. U dan huwa rikonoxxut u għall-bażi wkoll tas-suċċess tas-soċjetà tagħna. Li huwa interessanti hija li il-maġġoranza ta' persuni li jiggradwaw fil-edukazzjoni terzjarja, nitkellmu kważi 60% huma nisa. Mela, waqt li s-sistema ta' credits għall-iżvilupp uman huwa indirizzat kif ukoll kien indirizzat is-sistema tal-credits biex trabbi tfal għal kemm il-mara u kemm ir-raġel, il-fatt li għandna iżjed nisa li jkomplu jistudjaw fl-edukazzjoni terzjarja qegħdin ngħinu biex tagħmel tajjeb għal dak iż-żmien il-mara hija nieqsa mid-dinja tax-xogħol. U s-sistema ta' credits hija bbażata kif qed taraw hawnhekk, għandek credits għal lifelong learning u higher education, fejn għandek id-diploma u l-higher diploma, mbagħad għandek it-tertiary education, fejn għandek degree, masters u għandek PhD, fejn inti tieħu numru ta' credits għal massimu ta' sentej u nofs. Simili għal persuni li twildu d-darba bejn il-52 u 61, l-istess meta nitkellmu fuq lifelong learning u higher education, per in further education, qegħdin nitkellmu nofs l-entitlement li għandu persuna fin-1962. Riforma wkoll importanti li saret fil-2015 kienet dan. Il-pensjoni, u dina tkellimna fil-bidu tas-sensiela, il-pensjoni, l-entitlement tal-pensjoni, il-pensjoni ta' min hi il-pensjoni hi tal-persuna li jħallas il-kontribuzzjoni. Dan joħroġ mid-disinn huwa prinċipju tista' tgħid universali fejn għandek sistemi tal-pensjoni bħal Malta. Xi tfisser dan? Dan jfisser li il-pensjoni tiegħi ma tistax tintiret. Però kif semmejt qabel, is-sistema tal-kontribuzzjoni tas-Sigurità Soċjali mhix għall-pensjoni biss hija wkoll insurance, hija wkoll safety net. U waħda mis-safety nets li tipprovdi is-sistema hija li jekk int ir-raġel huwa over 61 u jiġi nieqes, inti kif inhi sistema entitled għal 5/6 tal-income tiegħu. Ħafna jsaqsu malfejn mhux il-full income, u r-raġuni hija dak li qed għax il-kontribuzzjoni hija proprja ta' min ħallas, il-pensjoni hija proprja ta' min ħallas il-kontribuzzjoni. Però dan il-fatt huwa ġie rikonoxxut u daħlet miżura li jekk inti mara ħdimt biżżejjed biex tikkwalifika għal pensjoni f'ismek, ġifieri ħdimt dawk 12 sena u inti issa tikkwalifika l-pensjoni f'ismek, jekk ir-raġel jiġi nieqes meta jkun irtira, inti tuħu il-full pension income tar-raġel tiegħek dejjem jekk il-pension income tiegħu huwa iżjed minn dik tiegħek. Biex nkunu ċari, ġifieri jekk inti ħdimt 12 sena, ġejt kwalifikajt, you are entitled tal-pensjoni, jekk jiġi nieqes ir-raġel meta jirtira, inti għandek dritt għal full income tar-raġel. Trid tagħżel bejn il-pensjoni tar-raġel u l-pensjoni tiegħek u tagħżel li ma hija l-aħjar. So daħal dak il-mekkaniżmu wkoll. Issa tajjeb li wieħed jisemmi
li saru ħafna miżuri li bdew mill-2004 biex il-parteċipazzjoni tal-mara fid-dinja tax-xogħol jissaħħaħ. Ta' min jinnota li meta bdiet ir-riforma fl-2004 in-numru ta' nisa li kienu attivi fid-dinja tax-xogħol kien inqas minn 30%. Again, hekk nagħmlu fast forward għallum għandek tista' tgħid kważi 60% tan-nisa llum huma attivi fid-dinja tax-xogħol. Huwa fenomenu biex ngħid hekk, il-miżuri li ddaħħlu minn amministrazzjonijiet differenti juru li kienu suċċess, l-after school support, il-free childcare centers u miżuri oħrajn juru li kienu suċċess u llum il-mara tista' tgħid hija hekk nuħdu il-cohort tal-età ta' nisa li huma 35 u inqas noqorbu jekk ma wasalniex viċin ħafna l-medja tal-European Union. Xi jfisser da? Dan jfisser li unlike il-ġenerazzjoni ta' ommi u missieri ngħid hekk u kważi tista' tgħid anke l-ġenerazzjoni tiegħi fejn tista' tgħid il-maġġoranza kienet li r-raġel jaħdem u jekk il-mara ħadmet jista' jkun li numru minnhom ma jikkwalifikawx għall-pensjoni għax ħarġu qabel ma laħqu l-10 snin jew 12 sena biex ikunu jistgħu jikkwalifikaw. Allura meta wasal għal perjodu tal-irtirar kienu din jiddependu fuq dik il-pensjoni waħda ta' min kien qed jaħdem. Il-ġenerazzjoni l-ġdida li tila issa sa jkunu f'sitwazzjoni ħafna aħjar viżavi l-adekwezza tal-pensjoni tagħhom għax kemm ir-raġel u kemm il-mara sa jkunu jistgħu jgawdu minn pensjoni kull wieħed minnhom. So il-familja flimkien il-valur tal-pensjoni sa jkun ħafna żjed għoli minn dak li tradizzjonalment nilqgħu. Dejjem jibqa' l-fatt li again fil-kultura tagħna li l-mara għandha probabbilment hekk tuħu l-medja il-mara taħdem inqas għal raġunijiet li tkellimna fuqhom, il-probabilità hija l-mara li anke meta tidħol fid-dinja tax-xogħol wara li trabbi tfal se tagħmel perjodu ta' żmien tista' tkun part-time, allura tħallas kontribuzzjoni inqas, jista' jkun li tieħu reduced hours jew anke biex tgħin lill-familja, il-parents tagħha, eċetera. So dejjem kif qiegħda bħalissa s-sistema jibqa' l-challenge li tal-probabilità li l-mara taqla dak idħul inqas milli għal ir-raġel.